partikolari, għax inti tħol, ittuk il-pajz, l-ewwel nett rieħa ta' qasam ta' ikel. U ittuk komplimentri jekk ittuk it-tarts il-pajz, għax it-tema fuq hekk insomma tal-waitress, vera sabiħu dik l-interpretazzjoni vera emozjonanti. Kif aħna Mary Claire, Eleanor? Kelma żgħira, x'ma stajniex inġibukom hawnhekk tkantaw biss. Miss jgħinikom naqra tnejn intom. Ejdulna naqra x'kienet jiġri f'dawn is-snin li. Jiena minħa tiegħi kelli naqa' prijoritajiet oħrajn. X'inhu ma jgħidilna? Il-post, iż-żewġ, stejjer. Żewġ Diċembru inti u fil-mili. Ross, qed nawgurawlek, kif intira? Orrejt ta' tajjeb, istet il-jajtu fil-ħajja mill-żewġa. Proset. Ovvjament u speċi l-ewwel dawk il-prijorità mbagħad I mean Musani għafqat, n-għan kompli u bax. Xek ma t-tiġi n-neftit il-karriera biex ta' prioritajiet għal-affarijiet uħra. Eżat, eżat. Eleanor, inti jindemin ta' jmsirt il-na mamat, l-darbit. Ekku, priorita kbira u koll, xek. Għandek, kif għandek, frisk, iż-żajr tijak. Iż-żajr għandu sena issa, Iva, għandi tifla ta' 5 snin, Benjamin għandu 3, u Andreas għandu 1. Tkantalom xejn. Iktar ikantaw li juma. Vera, mużikali tfajtijak. Iħobbu, iwa, iħobbu, iħobbu. Bil-fors, għandhom il-popa mużikali, u inti mużikali. Krista kbira tħobb ħafna, tħobb tisfen u tkanta, u anka ġili għalt li irrid inkun kantanta. Sewa, għandha l-mamma tgħinna fit-tri. It-tfal joħolmu ħafna u xek. It-tifel ukollek hopp il-użżajr tiskanta, Andreas, hopp ħafna music, kif jisma naqra xi beat hekk, il-papa tiegħu drummer. Jaqbadlu l-istiker. Eleanor, meta tara festival tiqabdek nostalġija meta tara. Ħafna, ħafna, ħafna. Ħafna. Nimmissja, dak il-part nimmissja ħafna jienu. Tixtieq terġa' lura. U missjani għal Eleanor ukoll. Vera. Mary Claire, inti naturalment se narawk lura fuq il-palk żgur tal-waqt. Eżatt, dak dejjem iħsieb, dejjem nippjana proġetti ġodda, ġifieri issa naqbad nirranka. Għax ngħidlek ukoll forsi t-telespettaturi tagħna ma jirrealizzawx imma parti l-ħin u l-impenn li aħna nieħdu ħafna drabi nagħmlu aħna x'aħna rridu nkunu all-rounders nagħmlu kollox għax m'għandniex bħal artisti barra nisibu kollox lest kemm imorru nkantaw. Imma anki finanzjarjament li biex inti sostni l-karriera hija kultant investiment kbira anke finanzjarju x'veru. Jiġifieri wieħed irid japprezza li aħna Malta m'għandniex il-lussu bħall-oħrajn li nsibu triq mifruxa, ġifieri kulħadd irid jaħdem ħafna biex jasal. Meta ssirhom il-ħajja għandek iktar responsabiltajiet u l-ħajja tiegħek tinbidillek, għal ċerta prioritajiet it-tfal jieħdu iktar l-ewwel milli. Mhux hekk, u hekk għandu jkun. Xi kultant imma mbagħad ma tridx tinsa speċi lilek innifsek, di għandek li zbok tijak u koll fil-ħajja. Niprofa nsibu naqra bilanċ. Bilanċ. Aħna nawgura l-kom it-tnejn l-intom, immissajnikom ta' vera, jiġifieri jekk joġobkom, aħdmu ftit, ħalli nerġgħu nkomplu ngawdu l-vuċi jitsbih tagħkom bħal meta nagħmlu fis-serata tal-lejla. Eleanor, wara l-moment sa' riklami ħa nerġgħu nisimgħu l-vuċi sabiħa tiegħek. Iva. Mhux vera, ħa nagħmlu kanzunetta oħra u mbagħad niltaqgħu mal-mistednin speċjali tagħna.